Bih 15-20 persuna tilfu bejnietom eluf ta' euro wara l-flaħħar ġimgħat belaw il-lixka investew flusom fi skema qarrieqa li kienet qiegħda tuża ċuħ ta' personalitajiet Maltin fuq Facebook. L-ispettur Timothy Zammit, il-kap ta' Cybercrime Unit fih dan il-korp tal-Pulizija, qal il-persuni li investew flusom f'dawn l-iskemi foroz ingidmu bejn 250 euro u 750 euro kull wieħed. S'issa l-Pulizija rċivit bejn 15 u 20 rapport ta' persuni li għamlu dan l-investiment. It-telf f'kull każ varja bejn 250 euro u 750 euro li meta wieħed ħares li hom irid iżżomm f'moħħu li it-telf s'issa huwa ta' diversi eluf. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta li ltaqgħu ma' artikli b'ritratti ta' persuni magħrufa fosthom politiċi u artisti li ħajruhom jinvestu flusom f'dawn l-iskemi. Reklam li kien juri heading jew headline f'ta' artiklu li fejn kien jagħti jgħid li din il-persuna għamlet ħafna flus wara li investiet fil-cryptocurrencies. L-ispettur Zammit jgħid li dawn is-siti jixbu ħafna lil dawk tal-aħbarijiet bilan li l-kriminali jħawdu l-imħuħ. Min għalih li qed jagħmel investiment ta' 250 euro biex min għalih irrendilu diversi interessi jew kellha return tajjeb iktar mis-soltu. Li kien qed jiġri li dan l-investiment kien investiment qarrieq. L-ispettur Zammit qal li mill-istħarriġ li sar jidher li l-imħuħ wara dawn l-iskemi ta' frodi ġejjin minn barra l-Ewropa, l-aktar minn pajjiżi Asjatiċi. Sostna li dawn ir-reati qed iseħħu madwar id-dinja kollha u mhux biss f'pajjiżna. Fil-fatt il-Europol qed tieħu dawn il-każijiet b'serjetà kbira. Mill-indikazzjonijiet li għandna hija li hemm artikli li jħajru dan it-tip ta' investimenti mhux biss bil-Malti, però anke f'lingwi oħrajn sabiex inkunu nistgħu naqdu riżorsi tagħna u nkunu nistgħu nagħmlu investigazzjonijiet joint bl-iskop aħħari li ovvjament il-persuni li hemm wara dawn it-tip ta' scams inkunu nistgħu nġibuhom quddiem il-ġustizzja. Dwar dawn il-każijiet l-awtorità Maltija s-servizzi finanzjari wissiet ukoll il-pubbliku biex ma jagħmilx investimenti ma' dawn is-siti. Il-kap ta' taqsima ta' Cybercrime Unit l-ispettur Zammit appella biex qabel ma nagħtu d-dettalji jew nagħmlu pagament fuq l-internet niċċekjaw għal darba tnejn ma' min qed ninvestu flusna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.